Feluq il-25 sena mit-twaqqif tal-Kunsilli Lokali tnedit white paper għal konsultazzjoni pubblika li mistennija tirriforma l-Gvern Lokali. Dan kollu bilan li jissaħħu l-Kunsilli Lokali u Reġjonali fil-waqt li jingħata importanza l-qasam soċjali sabiex ħadd ma jiċċaħħad minn opportunitajiet u servizzi li jtejbu l-kwalità tal-ħajja. F'konferenza l-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis spjega kif fost il-proposti ewlenin hemm dik tar-reġjuni li se tassigura li dawn ikollhom irwoli flimkien ma' responsabiltajiet aktar definiti u fl-istess waqt jingħataw ir-riżorsi sabiex jaqdu l-funzjonijiet tagħhom. B'dan il-pass li se nagħmlu fejn issa mhux biss ħanaraw illi il-kunsilli lokali jagħmlu d-doveri tagħhom imissa wkoll se jkollna ir-reġjuni b'numru ta' responsabbiltajiet li qatt ma kellhom li se nibdew nagħmluhom ukoll b'mod reġjonali fil-lokalitajiet tagħna. Il-White Paper tipproponi li jiġu xogħol il-kumitati amministrattivi fl-istess waqt kunsillieri jingħata responsabilità ta' dawn iż-żoni. Ir-riforma tipproponi wkoll li jsir użu akbar mit-teknoloġija tal-informatika għal ħruġ tal-permessi mill-kunsilli lokali. Dwar il-kariga ta' sindku, il-White Paper tistaqsi jekk wasal xi żmien li dan għandu jkun full-time b'terminu massimu ta' 3 leġislaturi. Iż-żgħażagħ se jkomplu jkunu fuq quddiem tal-pjan tal-Gvern e kif qed tiġi kkunsidrata l-possibilità li ż-żgħażagħ ta' 16-il sena jingħatalhom id-dritt li jikkontestaw ukoll għall-elezzjonijiet lokali. Dan wara li nataw id-dritt li jivvutaw f'kull elezzjoni f'pajjiżna. Aħna rridu illi mhux biss darba f'5 snin tipparteċipa, mhux darba f'5 snin tagħti d-deċiżjoni tiegħek fil-Kunsill Lokali, ma aħna rridu li n-nies hemm barra fosthom iż-żgħażagħ f'5 snin ikunu jipparteċipaw f'dak kollu li jkun qed jagħmel il-Kunsill. Il-konsultazzjoni ser tibqa' miftuħa għall pubbliku sa 30 ta' Novembru li ġej.